a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Paċi ma'kom u nilqakom għal din il-quddisa llum bħala Knisja it-2 ta' Jannar niċċelebraw it-tifkira ta' San Basilju ta' Ċesarea u San Girgor Nazzjanżenu. San Basilju ta' Ċesarea twilet fis-sena 330 familja Nisranija u mar bħala eremita jingħatu kolli kiteb xi regoli għal monaċi li sal-lum il-ġurnata fil-Lvant għadhom jintużaw. Bis meta raw ukoll il-kapaċitajiet tiegħu ukoll talbu li hu jsir l-isqof ta' Ċesarea. Ħallinna ħafna talim fosthom anke talim kontra l-ereżija tal-Arjani f'dak iż-żmien. Fl-istess waqt Girgor Nazzjanżenu li kien jgħix fl-istess żmien kien jixtieq ħafna illi jfittex it-tajjeb. U kien imur minn post tal-ieħor ifittex jaqra kotba fil-filosofija, fit-teoloġija, sakemm fl-aħħar iltaqa' ma' Basilju ta' Ċesarea. U flimkien mar miegħu eremita, eventwalment ukoll intalab biex isir isqof, għamel żmien ukoll l-isqof ta' Kostantinopli, imma minħabba kwistjonijiet politiċi li kien hemm dak iż-żmien, reġa' nbagħat lura Nazzjanżenu, Nazzjanżu hemmhekk kien isqof. It-tnejn li huma flimkien għexu l-ħbiberija tagħhom fit-tfittxija għal Alla. Fit-tfittxija għal Alla. Fil-bidu ta' din il-quddisa. Ejja nduru lejn Alla u nitolbu li aħna jkollna din is-sens ta' tfittxija lilu fil-ħajja tagħna. Kif ħan nisimgħu llum ukoll fi Ġwanni l-Battista. Ejja nibdew din il-quddisa billi nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti jiddawwel il-Knisja tiegħek bl-eżempju u t-talim ta' San Basilju l-Kbir u ta' San Girgor Nazzjanżenu. Għamel li bl-umiltà kollha nitalmu l-verità tiegħek u nurwa fl-emil bl-imħabba u l-fedeltà. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, min hu l-giddieb jekk mhux min jiċħad li Ġesu hu l-Messija? Dan hu l-Antikrist li jiċħad lill-Missier u lill-Liben.
kull min jiċħat lill-liben anqas lill-missier ma għandu. Min jistqar lill-liben għandu l-missier ukoll. Intom iżda jalla jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu. Għax jekk jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, intom ukoll tagħmru fl-liben u fil-missier. Din il-weda li hu nnifsu għamlinna, il-weda tal-ħajja ta' dejjem. Ktibtilkom dan dwar dawk li jridu jqarqu bikom. Madankollu, fikom qiegħda tagħmmar id-dilka li rċevejtu minn għandu u għalhekk intkom m'għandkomx bżonn min joqgħod jgħallimkom, għax id-dilka tiegħu tallimkom hi dwar kollox u t-tagħlim tagħha hu veru u mhuwiex xi gidba. U la darba u hekk mela ibqgħu dejjem fih kif għallmitkom hi. U issa wliedi ibqgħu fih ħalli nkunu qalbna qawwija meta huwa jidher u ma nġarbux il-mistħija li nitwarbu minnu meta jiġi. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael, flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha min tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Alla fl-imoddi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti, issa f'dan l-aħħar żmien hu kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-lut ta' Ġerusalemm bagħtu għandu xi qassisin u Leviti biex jistaqsuh int min int. U stqarr bla ma ċaħat. Jien minix il-Messija. U ma reġgħu staqsewh mela int min int? Int Elija, minix għalilhom. Int il-profeta, le weġibhom. Imbagħad qalulu mela min int biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna. Min tgħidilna li int? U hu wieġeb kif qal il-profeta Iżajja. Jien leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsewh mela kif qiegħed tagħmmed la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta. Wieġibhom Ġwanni, jien nammed bl-ilma. Imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jien anqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien qiegħed jgħammed. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Illum niltaqgħu ma' dawn il-qassisin u l-Leviti
li kienu qegħdin ifittxu. Riedu risposta. Fil-bidu tal-Qudiesa edna li kemm San Basilju u kemm San Girgor kellhom fil-qalb tagħhom din it-tfittxija. It-tfittxija l-verità għas-sewwa li ma kienx tħallihom fejn huma. Illum naraw ukoll lil dawn il-qassisin u l-Leviti jfittxu. U meta Ġwann il-Battista ma jagħtihomx risposta, huma jgħidulu mejt għatina risposta u jagħtuh ir-raġuni għaliex qed ifittxu. U jgħidulu hekk, għaliex rridu nagħtu tweġiba lil dawk li batuna. It-tfittxija tagħhom ma kienitx it-tfittxija għall-verità, ma kienux qed jistaqsu verament għaliex rridu jkunu jafu, imma x'ridu jissodisfaw lil dawk li batuhom biex jippruvaw jindunaw Ġwann il-Battista minnu, imma milli xejn biex ma jħalluhx li Ġwann il-Battista jisfida jisu it-territorju tagħhom li huma kienu għamluh id-dominju tagħhom, l-istituzzjoni reliġjuża ta' dak iż-żmien. U allura naraw żewġ tipi ta' tfittxija. Tfittxija ġenwina għall-verità, naraw min ifittex biex jagħti risposta l ħaddieħor, biex jissodisfa forsi bżonn kilba għal poter. It-tfittxija edda kontinwa fil-ħajja tagħna. It-tfittxija l-verità. Imma jiena l xiex qed tinfittex. Qed tinfittex biex verament niltaqa' ma' Ġesu li huwa l-verità fil-ħajja tiegħi. Jew qed tinfittex f'sens ta' kurżità biex inħossni superjuri, inħossni aħjar minn ħaddieħor, inħossni li ħaddieħor u inqas minni. Infittex biex inkun naf ħalli jkolli jiena il-poter. Kemm il-darba forsi fil-ħajja tagħna nispiċċaw insaqsu fuq xulxejn u naraw x'jagħmel wieħed x'tagħmel l-oħra għaliex għax it-tfittxija tagħna ma tkunx biex vera niltaqgħu ma' Ġesu fir-relazzjonijiet tagħna ma' xulxejn kif kellhom San Girgor u San Nazianzenu, San Girgor Nazianzenu u San Basilju ta' Ċesarea. Imma tkun biex jiena nħossni aħjar, biex jiena nħossni superjuri fuq l-oħrajn. Ġwann il-Battista jekk xejn qed jgħid il-mulej ġej u għandu jkollna din it-tfittxija għalih. Il-mulej ġej ukoll fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Jien qed nara f'infittxu verament jew qed nintilef wara tfittxija tiegħi innifsi tal-gburija tiegħi. Induru lejk mulej u b'qalb umli u niedma kif talabna jkollna Ġwann il-Battista biex inħejju triq għalik inresqu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej tieqaf mal-Knisja tiegħek. Għamel li fuq l-eżempju ta' San Girgor u San Basilju narfu inxerdu il-ħbiberija li ġejja minnek. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għandhom xi awtorità fil-Knisja, mod partikolari għall-isqfijiet kif kienu dawn iż-żewġ qaddisin li qed niċċelebraw illum. Għamel mulej li fit-tmexxija tagħhom tal-Knisja iwasslunna il-persuna ta' Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji kollha f'dan iż-żmien li għadna kemm iċċelebrajna, iż-żmien ta' għaqda. Nitolbuk mod partikolari forsi għal dawk il-familji fejn qed tonqos l-għaqda u l-imħabba. Għamel mulej li jsibu membri fil-familji li jkunu ta' sosten għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għall-morda kollha. San Basilju jingħad li kien jingħata ħafna fil-ħajja tiegħu għall-morda u għall-foqra. Nitolbuk mulej għall-morda u għall-foqra ta' żminijietna sabiex isibu nies li jipprovdulhom u li jkunu ta' kumpann. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għandhom is-sejħa l-ħajja kontemplattiva kif kellhom Girgor u Basilju. Għamel mulej li jarfu jwiġbu iva għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej għal dawk kollha li talbuna biex inresquhom lejk fit-talb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Jiena l-leħen ta' wieħed jgħajat fid-deżert wittu it-triq tal-mulej. Tolbuk mulej l-lum inħallu dawn il-kliem ta' Ġwanni l-Battista inislu fina l-vera tfittxija, it-tfittxija sinċira mill-qalb għalik. Dan nitolbuh bi Kristu Sidina. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Basilju u San Girgor biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek. Bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajjer lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Huwa sewwa u xieraq tassew mulej mis-Sir Qaddies, Alla ta' dejjem li testa kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajjer bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Basilju u San Girgor, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom. Issaħħaħha fl-erf bit-talim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk, flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla jeda Qaddies, Qaddies, Qaddies. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddies tassew int mulej int lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajr. Qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa il-jum, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, San Basilju ta' Ċesarea, San Girgor Nazzjanzenu u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u mberkuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fik Kristu. Jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlesna mid-deni. Eħlesna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-jena, il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, illi jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija sliem l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi il-xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu Ġesu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema l-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristus Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox. Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Bota pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jak frinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwaħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. F'dan iż-żmien li qegħdin fih ħankunu qegħdin nikkontemplaw bil-posti tal-ferħ. Nikkontemplaw u nikkonsidraw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna, li jetti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa, ibbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa bbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa bbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Issirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru meta Sidna Marija u San Ġusepp
ippreżentaw il-binhom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwaħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu fit-tempju u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna, li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, ibbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu li x'aħna trufnati u li tieva, lilek nitnedu aħna li nikbu nolfqu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jidti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattar btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Tal-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok niena.
Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' flodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minajjer l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristus Sidina. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa, fost tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu sagrament tal-artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu. Imbierek għal-kbir Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Omm. Imbierek San Ġusepp arus kassissmu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.